Kien fl-1994 meta gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista tamaħ fra presidenzjali lil wieħed mill-akbar traffikanti ta' droga li qatt tinqabdu f'pajjiżna, il-Brażiljan Francesco de Assis Queiroz. Kien każ ixxokkja l-pajjiż u ħoloq rabja kbira l-Partit Nazzjonalista li l-istess bħallum ma kienx jitlef okkażjoni waħda biex ipinġi lilu nnifsu bħala paladin tas-saltna ta' dritt. Queiroz kien qabad bi 3 kilogrammi droga kokaina b'valur fis-suq ta' £500,000 Maltin jew kważi €2 miljun ta' dak iż-żmien. Minkejja dan kollu gvern nazzjonalista ħafirlu ħalli imur lura pajjiżu bħala raġel ħieles. Dan il-każ reġa' tqajjem fl-aħħar jiem fil-Parlament meta l-Ministru attwali għall-Ġustizzja Jonathan Attard seduta parlamentari fejn mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienu qegħdin pas-soltu jippontifikaw dwar is-salta tad-dritt u ppubblika ittra ta' 30 sena ilu dak iż-żmien kien kiteb l-Avukat Ġenerali Anthony Borg Barté. F'din l-istess ittra li qatt marat id-dawl tax-xemx qabel illum, Borg Barté jagħti ħassa papali l-awtoritajiet dak iż-żmien tal-li taw maħfra l-traffikant ta' droga Brażiljan waqt li jispjega kif bħala Avukat Ġenerali u ma kienx informat u wisq inqas ikkonsultat bid-deċiżjoni. Dak iż-żmien Gvern Nazzjonalista kien ġab l-iskuża li rrid jeħles il-Queiroz għax skont il-Ministru għall-Ġustizzja dak iż-żmien Joe Fenech dan kellu l-marda tal-hepatitis u li kien se jiswa ħafna flus biex il-Gvern Malti jikkuraħ. L-ittra bil-parir mediku li Queiroz kellu din il-marda kienet iffirmata mit-tabib Frederick Fenech li ġieħu l-istess Ministru. Raġuni oħra li kien ta' Gvern Nazzjonalista għal din il-maħfra xena kienet il-Brażiljan kien qed iġibruhu tajjeb fil-ħabs. Minn sentenza ta' 12 sena ħabs Queiroz kien għamel biss 3 snin, imbagħad qabad ajruplan u mar lura pajjiżu bħala raġel kompletament ħieles. Min kien li qabad lil Queiroz biex idaħħal id-droga kokaina f'Malta baqa' misteru għax Gvern Nazzjonalista ħalliha għaddejja. Fost il-Ministri kien hemm fil-Kabinet Nazzjonalista ta' dak iż-żmien u sal-lum għadhom influenza kbira fil-Partit Nazzjonalista kien hemm Luis Gallia. Fl-aħħar snin Gallia kien wieħed mill-perċimes biex tqaċċa tgħid rendelija minn kap nazzjonalista u magħruf għal qrubija tiegħu mal-Aqda Repubblika immexxija minn nutar tal-Kurja tal-Arċisqof Robert Aquilina u d-deputat tal-fazzjoni estremista Carol Aquilina. Dak iż-żmien tal-maħfra ta' Queiroz kien hemm ukoll Richard Kakija Caruana li kien l-assistent personali tal-Prim Ministru Nazzjonalista. Kakija Caruana u viċin ħafna ta' Carol Aquilina u Repubblika. Dan kollha jippontifikaw ħafna dwar is-salta tad dritt u l-governanza tajba.